Id-diviżjoni tat-tindif u l-manutenzjoni tal-Gvern se tara żieda ta' 32% fl-allokazzjoni finanzjarja tagħha bħala parti mill-baġġet tas-sena d-dieħla bit-tema Pajjiż ta' kwalità. F'dan ir-rigward, is-Segretarju Parlamentari responsabbli Glenn Bedingfield saħaq li din iż-żieda se tara li titkompla tingħata spinta fil-kwalità ta' ħajja tal-poplu Malti Wawċi filwaqt li titjieb id-dera ta' pajjiżna. Matul konferenza tal-aħbarijiet fil-qalba tal-imtarfa li għalija kien hemm ukoll preżenti ħaddiema mill-istess diviżjoni, is-Segretarju Parlamentari qal li permezz tal-Baġit Nazzjonali se jiġi żgurat li jkun hemm aktar investiment fir-riżorsi umani u fil-makkinarju użat. Sa dan it-tant, u semma li għandu jkun hemm koordinazzjoni assoluta mal-kunsilli lokali f'pajjiżna biex b'hekk niżguraw indafa pubblika neċessarja filwaqt li tiżdied il-parteċipazzjoni tan-nies lokali fil-ħarsin tal-ispazji miftuħa li għandna. U tenna li se jkun qed isiru aktar kampanji edukattivi u tarfin fuq l-indafa pubblika, ħalli nibqgħu nagħtu kwalunkwe attenzjoni possibbli lil dan is-settur biex ilkoll ingawdu minn kwalità ta' ħajja aħjar. F'kummenti ma' One News, Bedingfield sostna l-importanza ta' żieda fl-allokazzjoni finanzjarja għas-sena li ġejja. Għas-sena li ġejja qed inkomplu nimpenjaw ruħna biex intejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin Wawċin. Il-fatt li se jkollna żieda fil-baġġett ta' 30% dan jista' jgħinna ħafna biex inkomplu nagħtwu il-politika tal-Gvern. Aħna nemmnu illi l-indafa pubblika għandha rabta diretta mal-kwalità tal-ħajja u dan se nkunu nistgħu nibdu nwettquh diġà bdejna nwettquh fil-fatt għaliex għamilna ammont kbir ta' investiment u se nkomplu nagħmluh.